Ikompli joħroġ fil-beraħ kemm l-elezzjoni fih dan il-Partit Nazzjonalista li se ssir is-Sibt 25 ta' Frar hija maħsuba biss biex Lorenz Gonzi jkun ikkonfermat bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. It-tnejn filgħodu fuq paġna 5 tal-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista N-Nazzjon der avviż li kien jindika li kienu fetħu n-nominazzjonijiet għal min huwa interessat fil-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Avviż li jagħmel referenza diretta għall-artiklu 93 tal-istess statut tal-Partit Nazzjonalista. Dan l-artiklu jgħid li biex jinħatar kap nazzjonalista din il-kariga trid tkun battala. Lorenz Gonzi iżda qal li huwa mhux ser ikun qed jirreżenja. L-avviż fin-Nazzjon kien iffermat miċ-Chairman tal-Kummissjoni Elettorali Dr. Michael Refalo, il-persuna li ġiet magħżula sabiex tmexxi din l-istess elezzjoni. Fl-ewwel kuntatt li għamilna miegħu Michael Refalo qalilna li ma kienx jaf li ġie ppubblikat dan l-avviż, anke jekk l-istess avviż der ippubblikat f'ismu stess. Għalkemm se jkun qed imexxi l-elezzjonijiet tal-25 ta' Frar, l-eks Ministru Refalo stqar ma' One News li ma kienx jaf bl-eżatt xi jgħid l-istess status tal-partit. F'kuntatt ma' One News iktar tard, l-istess Chairman tal-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista mera l-istatut tal-partit meta qal li l-istess statut ma jgħidx li l-kariga ta' kap trid tkun vakata. Il-kelma riżenja m'hemmx miktub fl-istatut. Ma trid tkun vakata. Vakanza. Vakanza, mhux vakata l-kariga llum. Dr. Michael Refalo ma rridx jinterpreta artiklu 93 tal-istess statut tal-Partit Nazzjonalista għaliex skont huwa dan ma kienx kompitu tiegħu. Issa dak li għandu x'jaqsam interpretazzjoni tal-istatut u affarijiet oħra. Jiena nirriferi kas-segretarju tal-partit. Għalkemm in-nominazzjonijiet jalqu nhar l-4 15 ta' Frar, ħadd mhu ser ikun qed jikkontesta dawn l-elezzjonijiet għajr il-Prim Ministru Lorenz Gonzi li fl-istess ħin baqa' jokkupa l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista biksur tal-istatut.